Il-ġimgħa 18 ta' Diċembru tal-1987, 7 xhur biss wara l-elezzjoni ġenerali ta' dik is-sena, l-avukat Austin Gatt, aġent segretarju ġenerali Nazzjonalista, jerġa' jikteb lid-direttur tal-Artijiet biex il-Partit Nazzjonalista jingħata art tal-Gvern f'Santa Luċija ħalli jkollu każin politiku f'din il-lokalità, l-istess kif kien sar biex ikollu każin f'Taxbix. Wara diskussjonijiet interni kien ġie propost sit f'Tower Promenade. Is-sit mala jinħareġ għall-offerti b'ċens għal 50 sena. Kundizzjoni kruċjali kienet li l-art ma stax tiġi żviluppata għal użu residenzjali jew kummerċjali. Austin Gatt fisem il-Partit Nazzjonalista offra 200 lira Maltin, individwu ieħor offra 275 lira Maltin. Minflok kienet aċċettata l-offerta ta' dan l-individwu għax b'dan il-mod kien jisfaxxa il-pjan tal-Partit Nazzjonalista. Austin Gatt ingħata dak li jgħidulu ir-right of first refusal. Għalhekk olla l-offerta tiegħu għal 275 lira Maltin. L-art tal-Gvern ingħatat lill-Partit Nazzjonalista bittra datata it-3 ta' Jannar tal-1989 waqt li l-kuntratt relattiv kien ippubblikat fit-2 ta' Frar ta' wara. Bekk il-Partit Nazzjonalista issa ilu għal kważi 35 sena imexxi il-ħidma tiegħu f'Santa Luċija minn każin fuq art tal-Gvern. Dan mhux l-ewwel każ ta' din ix-xorta. It-tnejn One News vela kif Jannar tal-1988 xahar wara it-talba għal biċċa art tal-Gvern f'Santa Luċija, Austin Gatt kien kiteb lid-direttur tal-Artijiet biex il-Partit Nazzjonalista jingħata biċċa art oħra tal-Gvern f'Taxbix ukoll bilan li jkollu każin politiku.